L-Eurobarometru speċjali dwar l-isport u l-attività fiżika tal-2022 wera li 31% tal-adulti f'Malta qatt ma jagħmlu eżerċizzju jew sport, waqt li 37% oħra ftit li xejn jagħmluh. In-nisa u l-adulti akbar fl-età kienu aktar probabbli li ma jagħmlux attività fiżika u 7% biss qalu li jagħmlu eżerċizzju jew jilagħbu sport regolarment. L-Istrateġija Nazzjonali tistabbilixxi qafas nazzjonali sabiex tippromuovi l-attività fiżika f'kull stadju tal-ħajja u tara fir-rwol tagħha fit-titjib ta' saħħa fiżika u mentali. Meta persuna huwa fiżikament attiv ħajkun qiegħed jippreveni ħafna mart, iħossu iktar b'saħħtu. L-istrateġija sieħet tal-approċċ li jinvolvi l-edukazzjoni, is-saħħa, it-trasport u l-ippjanar urban sabiex jinħolqu ambjenti li jinkoraġġixxu l-attività fiżika. Tinkludi wkoll miżuri għal etajiet kollha mitqala u tfulija sal-adolescenza. Fl-istess waqt tħeġġeġ għat-taħriġ tal-professjonisti mediċi u kampanji sabiex jissaħħ l-arfin tal-benefiċċji tal-attività fiżika. Fl-iskejjel qed jiġu proposti aktar sigħat ta' attività fiżika fil-ġimgħa, faċilitajiet u għalliema mħarġa kif ukoll active breaks u użu ta' spazji fil-beraħ. U fuq il-post tax-xogħol, issejjaħ għal faċilitajiet bħal showers, parkeġġ għal roti u inċentivi fiskali għal min jivvjaġġa b'mod attiv. Il-Ministru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva Ġewwa Bela qal li din l-istrateġija hija pass kruċjali sabiex tinħoloq soċjetà aktar attiva, b'saħħitha u sostenibbli fejn l-inklużjoni u l-ekwità huma fil-qalba tagħha. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isport Clifton Grima qal li permezz tal-edukazzjoni u l-isport il-miżuri bħal lezzjonijiet tal-edukazzjoni fiżika kuljum, il-programmi Let's Move Malta u #BeActive kif ukoll l-iskema ta' gyms b'xejn żgħażagħ qegħdin jgħinu biex l-attività fiżika ssir ħaġa naturali mal-ħajja ta' kuljum.